never be yours. Politika tal-Partit Nazzjonalista għal din il-kampanja elettorali. Attendenza mill-isbaħ, atmosfera mill-isbaħ hawnhekk fix-xara Għawdex fejn issa għadu kif ingħaqad magħna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Marques Portelli, Chris Said u David Stellini. U issa nagħtu bidu għal din l-attività politika bit-tema Jien nażel Malta hawnhekk fil-lokalità tax-xara Għawdex. Intervista mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Ringrazzjak tal-li ġejt fil-gżira tagħna u nibda bl-ewwel mistoqsija. Għall-ewwel darba fl-istorja politika ta' Għawdex il-Partit Nazzjonalista se jkollu programm elettorali ffukat fuq Għawdex. Xi fisser dan? Forsi tagħtina wkoll xi proposta speċifika. L-ewwel permettili nirringrazzjak tal-li aċċettajt li tagħmel din l-intervista u ta' pjaċir kbir li nagħmel intervista miegħek imma huwa ta' pjaċir kbir għalija wkoll li nkun hawnhekk xara Għawdex fost din kollha sabiħa. X'wieġeb il-mistoqsija tiegħek? X'wieġeb il-mistoqsija tiegħek? Nixtieq iva nikkonferma u gburi li qed nikkonferma illi il-Partit Nazzjonalista ser jagħmel xi ħaġa illi l-ebda partit politiku m'għamilha s'issa, illi joħroġ programm elettorali apposta għal Għawdex u għall-Awċin. Hija xi ħaġa straordinarja. Għaliex intaħa ma' kull min wera l-interess illi jagħti kontribut. Ġabar ħafna u ħafna idejat u issa qiegħed fil-fażi finali illi jala dan il-proċess biex aħna fil-jiem illi ġejjin inkunu nistgħu inħabbru dan il-programm elettorali. Nixtieq dan l-istadju insemmi proposta waħda biex inwieġeb lill-mistoqsija illi għandi għall-qalbi ħafna. Fil-programm elettorali il-Partit Nazzjonalista ser jintrabat illi Għawdex jiġi dikjarat bħala gżira reġjun permezz ta' emenda fil-Kostituzzjoni. Il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna għall-ewwel darba jkun hemm rikonoxximent kostituzzjonali għal Għawdex bħala gżira reġjun. U minn din allura jitwielet proċess illi permezz tiegħu nagħmlu liġi sabiex biha inwaqqfu kunsill reġjonali għal Għawdex apposta. Kunsill reġjonali affarijiet għal Għawdex separat mill-Ministeru ta' Għawdex u illi għax ikun kunsill rikonoxxut uffiċjali fil-liġi u fil-Kostituzzjoni ser ikun jista' jagħmel xi ħaġa oħra. Ser ikun jista' japplika għal fondi tal-Unjoni Ewropea jinnegozja pakkett ta' fondi għal Għawdex apposta mal-Unjoni Ewropea u nixtieq nħabbar
li dan mhux biss jista' jsir, dan mhux biss ser isir, imma l-pakkett finanzjarju li nistgħu ninnegozjaw għal Għawdex huwa pakkett li jista' jlaħħaq sal-250 miljun euro għal Għawdex. Imma kif tolqot il-korruzzjoni? X'twieġeb għal dan? Ara l-ewwel nett, ser issir elezzjoni bikrija dan punt kruċjali. Nixtieq u qiegħed nirrepetih apposta illi twasslu dan il-messaġġ lil kulħadd. Ser issir elezzjoni bikrija għal raġuni waħda. Għaliex għandna l-korruzzjoni u għandna l-aktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna illi ereq fil-korruzzjoni tiegħu stess. Għalhekk ser issir il-korruzzjoni u għaliex il-Prim Ministru bil-korruzzjoni tiegħu stess u ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi għaliex u dawn it-tlieta qegħdin nitkellmu qasmu il-Partit Laburista fuq dan il-kliem eżatt illi kiteb Godfrey Farrugia għax trid tisimgħu biex tapprezza. Keith Schembri u Konrad Mizzi li ħajġekjaw lill-Partit Laburista biex jħajġekjaw lill-pajjiż kollu. Dak li ġara. U għalhekk jiena ngħid mhux ġlieda bejn PN u Labour, din mhix ġlieda bejn Simon Busuttil u Joseph Muscat, din kwistjoni tal-futur ta' pajjiżna. Fuq naħa waħda għandek din klikka ta' tlieta min-nies, u fuq naħa l-oħra għandek l-interess nazzjonali ta' kulħadd. Pass tibuddi tikkontesta l-elezzjoni ġenerali u tikkontesta f'isem il-Partit Demokratiku illi huwa parti minn din il-forza nazzjonali. Il-prezz tal-korruzzjoni Beppe qiegħed iħallsu kulħadd, inkluż in-nies illi hawn magħna illum hawnhekk f'Għawdex illi ħallsu l-prezz tal-gvern. Il-flok kien infukat Joseph Muscat m'għamilx. Ekku dan ġibni għal-tielet mistoqsija. Joseph Muscat bħalissa jiftaħar li se jagħmel it-toroq kollha ta' Malta Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista xi proġett Issa jafu li wara 4 snin inti mhux talli m'għamilt xejn, imma lanqas għamilt bidu ta' xi ħaġa. Assolutament. U dak il-kalkolu, in-nies, dak il-ġudizzju, in-nies qegħdin jagħmluh proprju bħalissa. L-ewwel jiddejqu meta l-Maltin iħarsu lejn Għawdex bħala preżempju. Aħna l-ewwel nixtiequ li dan ikun post fejn ngħixu mal-familja, naħdmu, nrabu t-tfal tagħna. Kif se jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jilħaq dawn l-aspirazzjonijiet? Jiena Beppe l-Għawdex ili nsegwih għal ħafna snin. Il-Għawdex ili nsegwih għaliex jiena għal 9 snin kont deputat tal-Għawdex fil-Parlament Ewropew. U naf li meta nitkellem magħkom illum qiegħed tħobb. U qed nitkellem bħala parti mill-familja x'inkom diġà testjajtuni. U din hija xi ħaġa li jiena issardi l-esperjenza tagħha. U ħaġa li laqtitni matul dawn is-snin insegwi l-Għawdex hi li ma' żmien qed inħoss li Għawdex qisu qed isir post qisu waħdu hekk awtomatikament. Bi proposti ambizzjużi illi juru li għandna viżjoni ta' kif f'Għawdex nerġgħu nagħmluh. Post għaż-żgħażagħ ukoll. Post fejn inti tista' tissettilja wkoll, fejn inti tista' tibda u trabbi familja. U rrid alluraw noħroġ mill-Libja biex ngħidu hekk proposta oħra illi ser ndaħlu fil-programm elettorali għal Għawdex. Diġà semmejt għall-Kostituzzjoni u l-Kunsill Reġjonali u nieħu l-okkażjoni biex nagħmel din it-tieni proposta. Aħna ser noħorġu b'inċentiv finanzjarju illi kull koppja żagħżugħa illi tibda familja tissettilja hi f'Għawdex jew inkella koppja jew familja li diġà qiegħda f'Malta biex inħajruha terġa' tiġi f'Għawdex. Aħna ser nipproponu fil-programm elettorali inċentiv finanzjarju ta' 10,000 euro biex dan jirabbu familja f'Għawdex, jagħmlu id-dar tagħhom f'Għawdex, jgħixu ħajja f'Għawdex. U mhux bil-paroli l-azzjoni li aħna nagħtu inċentiv finanzjarju biex dan isir. Dan huwa biss eżempju wieħed
ta' dak li nixtiequ nagħmlu imma anki biex nuru li għandna idejat ġodda, eċitanti, innovattivi, illi ħadna interess, illi meta aħna konna fl-oppożizzjoni f'dawn 4 snin, ma ħlejniex iż-żmien, studjajna, ħsibna, smajna. Din tweġġani wisq. Diġà tkellimt fuqha, intom tafu, tweġġani wisq. L-ewwel nett, din biċċa xogħol tal-isptar illi jiġi privatizzat, l-unika sptar pubbliku f'Għawdex jiġi privatizzat, ġa ma qbilx magħha. Kieku kien hawn żewġ sptarijiet pubbliċi u privatizzaw wieħed minnhom, kont tgħid fiha ma fihiex. Jien m'iniex kontra illi jkun hemm sptarijiet privati, anzi, ninkoraġġihom. Imma mhux qed għandek wieħed, mhux meta għandek wieħed li hu pubbliku, li hu tagħna. Dik ma naqbilx magħha, diġà bħala prinċipju minnha nnifisha. Sewwa, imma biex tkompli tinsulta lin-nies. Dan il-kuntratt isinnu wara darkom u biex tkompli tinsulta lin-nies. Dan il-kuntratt negozjat minn Konrad Mizzi u Keith Schembri illi għandhom kumpanija segreta fil-Panama. Sewwa, mela, nerġa' nirrepeti, l-impenn tiegħi huwa dan. L-istar jina naf li din hija suġġett tal-qalbek għax inti qiegħed fil-front tal-mina, fil-front favur il-mina bejn Malta u Għawdex. Dan kien proġett li għandek raġun inti nħlew 4 snin sħaħ għaliex il-gvern ta' qabel nazzjonalista kien diġà beda l-istudji fuqu, l-istudju ta' impatti u għedna din is-saħħa politika wara il-mina bejn Malta u Għawdex anki għaliex jien nara dan bħala proġett nazzjonali. Ġifieri ma narax bħala proġett għal Għawdex biss, ma narax bħala proġett għal Lawċin biss, le, narax bħala proġett nazzjonali li jista' jaqgħad iż-żewġ gżejjer u il-fatt li inti jkollok link permanenti jagħti dimensjoni ġdida lit-territorju nazzjonali. Daqqa waħda, it-territorju nazzjonali, id-dinamika tiegħu tinbidel kompletament. Allura dik hija xi ħaġa li issa jikkonkludi kif mistenni li jikkonkludi li dan jista' jsir. Stessa tgħid li jirrikjedi ċertu proċess u għalhekk jirrikjedi ċertu ammont ta' snin. Se tkun qed tagħmel fl-immedjat biex issolvi din il-problema ta' aċċessibilità għal Għawdex. Iva, għandek raġun. Il-tunnel ma jsirx bil-Malta, għandek raġun. Però xi darba tibdih. Jien mhux ser naħli 4 snin biex nibdih. Aħna ser inkunu ċari illi x-xogħlijiet fuq dan it-tunnel jibdew mill-aktar kif possibbli. Ser ikun hemm responsabbiltà speċifika fuq dan, imma għandek raġun. Peress li dan mhix xi ħaġa, it-tunnel mhux ħaġa li jsir minnhom għal għada. Irrid nara illi ssir xi ħaġa li hu possibbli għal-link bejn Malta u għal is-servizz tat-trasport marittimu tal-merkanzija illi neħħa Joseph Muscat. Żewġ affarijiet illi nagħmlu mill-ewwel. Fast ferry service għall-passiġġieri bejn Għawdex u Malta u trasport marittimu għall-merkanzija illi Joseph Muscat neħħa aħna nerġgħu indaħluh mill-ewwel anki għaliex ħarbat lin-negozju Għawdex. Jiena naf għaliex tkellimt ma' ħafna nies fin-negozju Għawdex kemm din kienet daqqa ta' ħarta għalihom. Kwistjoni prinċipali għal din l-elezzjoni se tkun bla dubju tmexxija onesta u tmexxija nadifa. Kif se tagħmel din it-tmexxija onesta f'Għawdex bla darba inti tkun Prim Ministru fix-xahar li ġej? L-ewwel billi jinbidel il-Ministru ta' Għawdex. Dik m'hemmx hawn f'Għawdex u ħadd ma jafx qed jagħmel, imma ser indaħlu kunsill reġjonali għal Għawdex illi jkun illenti fuq il-Ministru. Allura l-Ministru għal Għawdex mhux biss irid imur il-Parlament Malta jagħti rendikont illi ħafna drabi mill-esperjenza mhix daqshekk immedjata u effettiva. We find a new place to